Insellem lis-semmija kollha tal-Kamra Sportiva, ir-reazzjoni tiegħi rigward il-partita ta' Manchester United li għadha kif intemmet bl-iskor ta' 1-1 barra minn darna, u naħseb jiena bħal ħafna mill-partitali tal-United kulħadd stenna li wara l-wirja konvinċenti fl-FA Cup kontra Liverpool, United iġibu riżultat tajjeb u speċjalment il-prestazzjoni fil-ground tkun waħda kif nixtiequ aħna il-partitarji, però sfortunatament ma ġarax dan. Jiena nista' ngħid li matul id-90 minuta Brentford kienu dominanti, anke l-istatistika turi biċ-ċar għax dawn kellhom 31 xutt li 4 minnhom kienu ħabtu mal-lasta kif minn dawn il-31 5 biss però kienu on target. Jiena rajt xi kummenti wkoll wara l-partita li l-United din il-partita serqu id-draw. Jien ma naqbel assolutament xejn li ninstelaq id-draw u għaliex għax meta jkollok tim bħal United li fil-verità għandu DNA rebbieħa tippretendi li anke nafu anke fil-passaġġ rat li meta ma jkunux fl-aqwa tagħhom ġieli anke jġibu riżultat. Dik waħda mir-raġunijiet għaliex jiena ma naqbilx. U anke rajna wkoll dal-aħħar ħanġib eżempju b'Manchester City li fil-fema tiegħi bħalissa huwa l-aqwa tim fid-dinja li kemm il-darba anke f'dan l-istaġun rajna prestazzjonijiet daqshekk mhux konvinċenti u xorta jġibu riżultat. U t-tieni raġuni hija li kemm il-darba United ikollna il-vantaġġ ta' gowl ġieli anke vantaġġ ta' żewġ goals u ma nirnexxilniex li nżommu din hija ħaġa li kienet recurring matul dan l-istaġun u purtroppo naħseb li ninsabu lejn l-aħħar tal-istaġun u ħanibqgħu għaddejjin biha. Jiena xi ngħid il-formazzjoni inizjali kont daqsxejn wiċċi kien daqsxejn ottimist għaliex anke fil-bank tas-sostituti rajt players bħal Lisandro Martinez, bħal Casemiro, Anthony, l-akkwist li għamilna fis-sajf li għadda li suppost kellu jkun titolari Mason Mount li kienu fil-fost oħrajn li kienu fil-bank tas-sostituti, ġifieri barra minn hekk kien hemm ukoll Harry Maguire kif ukoll Christian Eriksen. Ġifieri Ten Hag għad-dispożizzjoni tiegħu għal din il-partita naħseb jien fil-fema tiegħi kellu skwadra iktar b'saħħitha li lagħbet fil-partita preċedenti kontra Liverpool. Għal Brentford nistgħu ngħidu li l-assedju tagħhom għamluh l-iktar fuq in-naħa tax-xellug li llum lagħab f'dik il-pożizzjoni Aaron Wan-Bissaka li l-pożizzjoni proprja tiegħu hija ta' right back fuq il-lemin u unfortunately anke f'dan ir-recording jiena nerġa' nsemmi l-pożizzjoni ta' left back li qed timpatta lill-United partita wara partita naħseb li hija waħda mill-weaknesses li għandu t-tim li għaddejjem biha mill-bidu tas-season. Konna ġibna lil-Tottenham self lil Sergio Reguilon li dan ma nżammx u mbagħad f'Jannar il-logħba ma ġiex imġedded u mar proprju ma' Brentford imma għall-logħba tal-lum kien indispost. Tyrell Malacia ma nafux sar minnu dan kellu jidħol way back jidilli fifra li għadda u issa mill-aħħar sorsi li rajt jiena fosthom ta' Fabrizio Romano li qal li dan l-istaġun
skur mhux ħajidħol dan il-plejer u ovvjament Luke Shaw li most probabbli jekk jidħol għall-aħħar 3 logħbiet li għandna fix-xahar ta' Mejju. Għandna wkoll problemi wkoll issa kullhom fil-midfield li l-midfield ta' United naħseb jiena li Brentford kienu b'saħħithom fil-midfield. Kobbie Mainoo tista' tgħid li naħseb din kienet waħda mill-iktar prestazzjonijiet kwieti sa issa. Forsi ma nafx li jiena li dan il-plejer qed jilgħab logħba wara logħba barra minn hekk lagħab darbtej ukoll mat-tim nazzjonali Ingliż. Forsi naħseb jiena ta' plejer żagħżugħ naħseb għandu bżonn daqsxejn mistrieħ. Forsi dik hija r-raġuni għaliex Mainoo ma kienx għall-altezza kif nafu s-soltu. Infatti lejn l-aħħar kwart tal-partita ta' dan il-plejer ġie sostitwit. Ukoll nixtieq aħjar mill-attakkant Rasmus Højlund li qabel ma weġġa' dan kien ilu jiskurja l-6 partiti konsekuttivi daħal fil-partita kontra Liverpool l-istess illum il-performance tiegħu ma kienx għall-altezza li nixtiequ aħna l-partitari u naħseb ukoll għall-coach Erik ten Hag imma ovvjament fuq quddiem ma tantx kien hemm options kif l-andament tal-logħba kienet li ma setax Rasmus Højlund jiġi maqlub ġieli naqbel ma' Erik ten Hag li ħallih sal-aħħar minuta tal-partita fil-ground lil Rasmus Højlund. Overall anke players bħal Marcus Rashford illum reġa' deluda wkoll fil-fema tiegħi ma tantx kellu chances, Garnacho l-istess u rġajna l-inkonsistenza tagħmel tagħha fil-pitch. Jiena naħseb li at this stage la din Marzu għadda wkoll ħalibdew ix-xahar ta' April u għadna il-United ġiri mhux qed nara li nsibu saqajna naħseb jiena li x-xhur tal-raba' post nistgħu ninsewha illum urid biċ-ċar mhux għax apparti li l-contenders qed niġġieldu magħhom għal-raba' post rebħu tnejn li huma Aston Villa u kemm Tottenham iżda ma naħsibx li jiena b'dawn il-prestazzjonijiet in ġenerali naħseb li għandna biex niġu ma' l-ewwel erba' sfortunatament. L-unika tama ta' dan l-istaġun għal-United ovvjament hija l-FA Cup għax sa issa l-FA Cup kull logħba kellhom prestazzjonijiet tajbin tista' tgħid. Ovvjament mal-ewwel issa ġejja semifinali ma' Coventry, tim ta' Championship m'għandniex infallu, imma nerġa' ngħid f'ġotazza ma tistax tieħu ċertu żbalji għax ovvjament tispiċċa barra. U nafu wkoll li fil-finali naħseb jekk ngħidu ngħaddu ma' Coventry most probabbli naħseb jien fil-fema tiegħi ħansibu lil Manchester City nerġgħu għat-tieni sena konsekuttiva fil-finali ma' wiċċna ġifieri dan l-andament naħseb li anke l-FA Cup u tragward li mhux ngħid li huwa impossibbli imma l-probabilità meta tara li għandek ċans tirbaħ żgur mhux ngħid li huma iktar minn 50%. Bħalma meta kellna ħaġġiet frasi meta rbaħnija l-aħħar fl-2016. Niftakar dakinhar kont orajt vera kien staġun turbolenti bħalma dan l-istaġun dak l-istaġun ukoll, però ovvjament fl-FA Cup United jiena kelli qalbi qawwija li stajna nagħmluha meta rajna timijiet biex f'dak l-istaġun kienu aħjar minn United kienu ġew maqluha fi stadji bikrin tal-kompetizzjoni. Issa l-logħba li jmiss United hija l-ħamis li ġej kontra Chelsea fid-9 away, ġieli għandna labna away issa ħanġgħu nilagħbu away. U mbagħad imissa konfront ieħor kontra Liverpool bħala ta' ġimgħa l-ħadd 7 ta' April fl-4:30 ġew Trafford.
Jiena nispera li dawn iż-żewġ partiti ma' żewġ heavyweights tal-futbol Ingliż nispera li nilbuhom it-tnejn jitlu iktar players li għatem bil-injuries. Sa issa ta' min ifakkar li meta Ten Hag kellu tista' tgħid il-players kollha d-dispożizzjoni għadu ma tilfx partita minkejja li jiena m'iniex overall fejn dan l-istaġun sa issa m'iniex kuntent imma l-affarijiet fis-sens l-istatistika turi li meta Ten Hag kellu tista' tgħid l-aqwa 11 ma tlifniex inkluż il-lejla li tista' tgħid kważi mhux ħarejdlek konna full team imma kien hemm il-bażi tat-tim li kienet preżenti u ovvjament nittamaw li għalmenu dan l-istaġun b'xi mod jew ieħor insibu soluzzjoni. Ntemm il-kollegament tiegħi jew nawguralkom lejt it-tajjeb. Issa ħanaddu għal-pawża tar-riklami u mbagħad jidħol il-YouTuber ta' Juventus li sfortunatament daw ġarbu telfa fl-aħħar ħinijiet bir-reazzjonijiet tiegħu. Nsellmilkom u lejl it-tajjeb. Glory, glory, Man United għal dejjem. Il-fantazija u l-ispettaklu jiltaqgħu għand Game Breaker permezz tal-aħħar żewġ logħbiet li ħarġu fuq il-pjattaformi prinċipali tal-PlayStation u Xbox, Final Fantasy Rebirth u WWE 2K24. Dawn il-logħbiet issa jinsabu disponibbli fl-istabbiliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara fejn bħas-soltu intom tistgħu tilqgħu bl-aqwa servizz li l-istaff tagħna lest joffri. Konferma oħra tal-versatilità u ta' kwalità dejjem aħjar li żżomm il-Game Breaker bħala l-aqwa logħob tal-PlayStation ġewwa Malta. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Il-lejla tajba, jekk tista' sejla tajba x'il-kassi ftit li ġejjin hija tajba. Inħossni veru distrutt wara din it-telfa sfortunatament il-lejla wara li Lazio elbu lil Juventus fl-Istadju Olimpiku bl-iskor ta' 1-0. Gow illi ġie 10 sekondi mit-tmiem li kompla jitfana f'dik li hija free fall assoluta fejn mid-disa logħbiet li għaddew rebħa waħda 4 drojjiet 4 telfiet biex bekk Allegri kiser ir-rekord negattiv ta' Del Neri li kien jew li kellu ċoess ormai fl-2010-2011. Jiena pantenni minix xi profeta, però il-Juventus għaċ-Champions League mhumiex se jgħaddu bil-ksuħat ta' Allegri. Huwa stat ta' fatt li l-iskwadra hija limitata jew ċoe limitatissima imma llum jew forsi nazzardanejt wara l-logħba mal-Udinese ras Allegri minn coach tal-Juventus kellha ittir
minix qed nara raġġ ta' dawl kif nistgħu noħorġu minnha nil-biċċa xogħol. Jiena li għallum il-logħba kienet diġà mitlufa qabel ma bdiet. Tgħiduli l-għala għax meta rajt il-formazzjoni li ħareġ il-ġurnalist prominenti Taljan li rari falli Romeo Gresti u rajt il-Dexiljo fit-3-5-2 qed il-logħba hija mitlufa. L-allegrata tal-għid falliet u falliet bil-kbir. U qed ngħid hekk għas-sempliċi raġuni illi jien coach qatt ma kont, plejer qatt ma kont, imma sens f'moħħi għandi li plejer wara 11-il xahar barra ma titfawx mill-ewwel f'logħba li letteralment hija min issa kull logħba hija finali. Jekk verament għadna nittamaw li nistgħu niġu fir-raba' post. U mbagħad għax mhux diki tara l-faqar tal-lob ta' Dexiljo. Meta dak post jagħmel tifel ta' 11-il sena li jżomm ballun milli jmur outball laqqas biss kien kapaċi iżommu. X'inhu jiġri fit-tim tal-Juventus kif qed preċedentament ma nafx, forsi jista' jkolli suspetti, forsi jista' jkun sar jaf Allegri li mhux għalhemm u letteralment it-tim qed jiġi distrutt ħanejt illum iktar minn qatt qabel meta f'nofs il-ġimgħa u fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet kien hemm il-logħob internazzjonali. Rajna plejers bħal Link Junior ma' l-Ingilterra ta' taħt il-21 sena. Nil-Mekkeni mal-Amerika, Weja mal-Amerika, jeżaw Locatelli mal-Italja, li kollha uraw sens tal-logħob aħjar milli qegħdin juru preżentament mal-Juventus. Allura ngħidu l-kol kien issue ta' plejer wieħed, imma allura kważi t-tim kollu. Allura bil-fors illi hemm xi ħaġa li t-tim ma baqax jimxi wara l-ordnijiet tal-coach Allegri, jekk qed tista' ormai tgħidlu coach. It-tim huwa limitati ġifieri huwa ċar li f'nofs il-ground għandna lakuna, vertikalizzazzjoni ma teżistix. Biex inkomplu nżidu mal-insult għax mhux din ngħid l-ewwel wieħed jien illejla jisni katafru nħossni, speċjalment naf li nagħmel dan il-kummentarju tara plejers bħal Rabiot joħorġu mill-ground jitqu. Ma nafx. Ġifieri dan laqqas baqa' sens lejn il-flokk tagħna, wasalna semmek aħna. Jiena ma ħarsej wiċċ ħadd ma assolutament. Minhom xebba jitlaq. Issa tgħiduli il-Juventus tilfu għax Sekulov lillum għamel id-debut tiegħu tilef il-ballun tilef ċoħel il-Marusif. Lill-attakant l-iskurja tal-Lazio mhux qed jiddulli bħalissa. U għattini darba fi ftit ġimgħat illi rajna n-nonġem għan-Napli u llum jagħmlu żbalji tal-ġuventu ta' nuqqas esperjenza. Però rridu nammettu wkoll u dak bil-forsi rridu nħallsu għalihom f'daw it-tip tal-logħob. Issa jew ħanejdu ħanippruvaw nirbħu. Jew ħanejdu sma' dak għandna u rridu nistennew ammont ta' żmien. Jekk minn sejr żwar Scannavino qal li rridu nistennew bejn sentejn u tliet oħra għalik. Ġifieri 4 snin għandna ma nieħduha ikun ilna 7 snin. Jiena ngħid 9 snin ħadna għalik fuq xulxin u 9 snin nagħmlu nistennew biex nirbħu il-lig. Mhux ħanillek unur għax ma nafx fuq unur. X'unur tista' tirbaħ aktar? Forsi l-Koppa Italja żgur mhux ħatirbaħ Champions League. Għax għandna xorti nislu fiha. Jew xi Europa League. Too much farfetch. Ġifieri forsi qed negattiv immens. Però jiena li nħobb ħafna nevita kliem jekk hux pro jew kontra żmien il-bidla wasal. Ir-riħ tal-bidla irrid mhux jonfoħ ta' jiknes ġol konti nassa.
jiknes bil-coach u b'uħud mill-players. U mbagħad indur fuq is-soċjetà nies bħal Elkan li qed kollox da minn flus u pumpja 900 miljun euro fl-aħħar 5 snin, żgur mhux minn buti. Ma narahomx li hemm. Nara li jkun hemm timbru fuq il-Juventus meta jkun hemm xi ħadd bil-kunjom Agnelli. Però nemmen li Agnelli għollina u Agnelli sabbatna. U llum qed inħallsu r-riżultat ta' Agnelli li ta' 4 snin kontratt lil Allegri. Kont inti sentej ta' jekk imur tef dawk is-sentej nestendilu sena. Imma mhux hekk. Hekk il-Juventus ġew bi problema li da jien ma nafx se jiġri s-sena dilu ma qed jgħidu qed jikkonfermaw li jiena naħseb qed jgħidu hekk għal għajn in-nies jew għall-midja. Imma niddubita ferm kemm is-sena d-dieħla se jkun qiegħed hemmhekk. Jiġifieri min għandu jkun il-futur coach tal-Juventus mhux il-mertu li niddiskutu hawnhekk, però jiena nemmen li anke minn issa sa tmiem l-istaġun u għandu jtir. Kif tar il-coach tat-tim tan-nisa li llum rebħu l-iskor 4-0 mal-Fiorentina t-tim tan-nisa tal-Juventus l-istess għandu jiġri lil dan il-coach. Għax kif qal Szczesny li ammirajtu wara l-logħba għalla jgħid mal-Juventus inti toħlom billi kemm l-illużjoni kienet kbira. Niftakru li rbaħna l-off fl-aħħar, rbaħna ċertu loq forsi vedeġini kollox sof dak il-moment, però mbagħad ukoll irrid ngħid kollox dejjem nemmen li meta tħares holistikament lejn staġun sħiħ u mbagħad anke ħadd titlef daw it-tip ta' lob kif tlifna man-Napoli u mal-Lazio b'gows fl-aħħar u waħda tbatti tibda għall-oħra. Ma jistax ikun inti li t-tim tiegħek tgħidlu ħin kollu ddefendi u tot minn 59 points kemm għandna għal 70 points. Jiena dejjem għalmuni fil-ħajja immira floli għalhekk mur żmerġ inti tinżel tarġa' 2. Għalhekk jiena nimmarka l-100 ninżel 80, 70. Hemmhekk ħa nimmarka l-70 għandek ċans naqa' 50 jew 40. Il-ħin kollu niddefendu ma niskurjaw gow. Biex jiskurjaw gow it-tim tagħna jsu xi ħaġa ta' barra minn hawn. Sfortunatament iġib li ħafna memorji ta' meta kont iżgħar, kont nara t-tim nazzjonali Malti ħalli striker wieħed quddiem u jippruvaw għadbulu l-ballun u mbagħad li jiġri minnu lil hemm. U ma jistax ikun il-Juventus iwadbu l-ballun fuq Chiesa. Jew forsi jiġri xi miraklu minn Cambiaso minn iskurjaw din mhux sistema tal-logħob. 5-4 medja ta' punti ta' relegation l-aħħar xarej, imna l-laħaqna bnejna dak il-vantaġġ. Għax ma nafx it-tieni round kull ma ġibna 13 punt. U l-lob li jmiss huwa ebeż ħafna. Jiena is-soċjetà dejjem ammirajta li żammu l-kurs l-aħħar, però d-darba minix qed nara way of return. Jissa jew Allegri sar kifet sar jaf jew il-plejers il-full fiduċja. Għaxa ma tgħidx għandna problema biss fl-attakk, għandna tnaqgħu gows bir-radar problemi fid-difiża. Nofs il-ground xejn. Strikers ibda minn Milik li jien kieku nara x'nagħmel indabballu rasu. U nkompli f'dan l-appellu Moise Kean. Jena ma nsejtx id-diskors tiegħi li qed is-sena l-oħra fuq Moise Kean. Ġifieri ma għandkomx għalfejn fakruni. Qed jidher ħafna nervożiżmu fit-tim. Logħba lillum il-Lazio mhux ħarqod naħbisu bajja. Għalkemm kienet kieku ġidru ma kien kważi kien ikun punt mirbub mal-Lazio kieluna. Kellna xi ċansijiet, imma aħna kif noqogħdu nirreġistraw kellna xi żewġ ċansijiet. Mela aħna bir-rispett kollu issa Sassuolo ma nafx jiena, emnuni ma nafx ħanati il-paġellex naħseb mument bħal dan iktar mażlhom silenzju kważi iktar
ikun aħjar. Il-Xesni ħantiħ 6 u flimkien ma' Chiesa nista' ngħid li kienu l-aħjar żewġ plejers. Xesni żgur m'għandux tort la fil-gowl u għamel dak kollu li seta' bis-salva dak li ġie għalih. Danilo qisni għadni naraħ ma ġiex sew 5.5. Bremer ukoll intieħ 6 u Bremer nispera ma nitilfuhx għaskapitu ta' Manchester United għax flimkien ma' McKennie naħseb kienu l-aqwa żewġ plejers ta' season. Rugani 5.5 ftit li xejn joġobni u Deschilio jekk ħaqqu 3 ħaqqu tajjeb. Daħal Ling Junior li fost il-ġimgħa skurjat nejma l-Ingilterra ta' taħt il-21 sena. Illum mhux biss dabbar karta safra ma qasbis kważi tista' tgħid li der 5. Meretti ma tantx hemmx tiddiskutu fuqu 4.5 Army. Daħal McKennie l ma tantx kien inċeżiv 5.5. Locatelli Army 4.5 u Rabiot jekk irid jitħaq aħjar imur jitħaq x'imkien biex ma noqgħodx ngħid kliem fuq is-social media. Jekk xeba wkoll jaf x'għandu jagħmel. Tal-qustila l-oħra qablu, Nazzar da ngħid li kemm huwa plejer tajjeb ħafna ukoll ngħaddu b'xi mod. Ġifieri nippreferi noqgħod naqgħad jiena u nitlef ikollna tim ta' żgħar milli għax ikollna Champions kif kellna s-sena l-oħra eżempju b'Di Marija u noqogħdu naqgħu għaż-żuffiett. Kambjazon teħ 5.5 sostitwit mill-Iskar Sweja li għalija kien akkwist falliment ta' Ġuntoli 5.5 oħra. Kien ekkellet verament jintażel ma' tim nazzjonali ta' Gravina naħseb żgur mhux irid jipproduċi l-wirja tal-leħla 5 u Sekulov fuq il-filħin li daħal ħanti ħelba xina li Sekulov għamel żball kardinali. Kif qed preċedentament Chiesa antih 6 u jildiet 5.5. Eżempju jien ma stax nifhem għalfejn minix coach kif jista' jkun jildiet Chiesa u Vlahovic ma jistgħux jilagħbu flimkien. Jiena qisu hemm xi ħaġa, hemm xi dogma jew ma nafx hemm fit-tim illi bil-forsi tilab bi 3-5-2. Jekk qed tissema għal xi raġuni jew oħra sa Vien ma interessanix minn numri kif tilab jiena għalija tiċċilab 4-5-1 u nagħtu 2. Imma ku hekk nerbħu 2 b'xejn nkunu urbana jiena r-rebħa interessani. Jiena għalija Allegri huwa kapitlu magħluq. Issa nifhem li l-Juventus qegħdin fi problemi finanzjarji u rridu jaraw kif se jilapazzaw din is-sitwazzjoni. Qabel ma ħantemm irid ngħid kemmtejn żgħar fuq il-next gen. Tgħidu li mela il-lejla x'ma rabux ikbar ħaddu fuq il-next gen. Jien mhux ħanejt li nsegwi kollu bad next gen, imma nsegwi r-riżultati fil-flower round. Veru kon preokkupat nara t-tim tan-next gen letteralment kważi kien f'punt jitlef postu fis-Serja C fil-Lega Pro. Brambilla biddel u fehem x'kien hemm ħażin fit-tim u llum it-tim għandu 45 punt. B'logħba nqas, ġekk irbagħ del-logħba ikun qed jiġġieled taż-żona playoffs sabiex jitla' fis-Serja B. X'ngħid li biex jitla' fis-Serja B. X'niftakru kemm qed jittieħdu plejers minn next gen għal mal-kbar. Mhux kull plejer qed jibrilla fosthom Sekulov, Nunġer, stess Meretti, ta' ma sarfaġġju il-xahar id-dieħel hawn f'Mejju għax prattikament illum l-aħħar ta' Marzu subaqa' xahar jidħol moħħu iktar frisk. Nispera li nara l-Diallo x'jiena ma nafx kien niskop li għadna l-Diallo nifli nieħduh minn ħalq l-Inter biex imbagħad jilgħab il-Deschilio. Kieku jien niġi minn Diallo kieku noħu għalija nara plejer jiġi minni reserve u Deschilio qed jilgħab titular wara 11 xahar. Għax nibda nsaqsi dal-plejer kieku li jiġi minni kieku Diallo kieku familjari tiegħu. Mela kemm huwa ħażin. Għax ma nafx jiena Aleksandro li mhux għandux pjaċir biddeni imma grazzja tal-allum kien ma mweġġa' u Deschilio issa m'għandhomx kuntratt iffirmat ma' Allegri bil-forsi li jridu jilagħbu. Ma nafx. U nagħlaq
biex li ngħid proset kbira lil Grafina, nħaqqek verament proset li ninsabu fis-sena 2024. F'dinja teknoloġika fejn fil-ground tal-Juventus is-sena l-oħra ġew individwati n-nies li taw il-kummenti razzisti. Kont inti li grazzjajt lil Lukaku s-sena l-oħra u kont inti il-buffu, għax tittejdlek buffu kollok, jien mhux ħanidħol fil-mertu ta' ċerbi Juan Jesus li qed tgħid imma ma naħsibx li qallu Zizi lil Juan Jesus żgur. Li qed tgħid li ħadd mur tanqu. Jalla tanna qed-tim kollu wara tirbaħ il-Euro, imma I really doubt it. Il-logħba li jmiss hija ma l-istess Lazio ħob nhar it-tlieta fil-Koppa Italja, waqfa ta' mistrieħ, mbagħad jidħol Magri, kummenti tiegħu ta' Fiorentina Milan, xogħol forza Juve u fejn alla fejn hemm. Gawdejna fit-tajjeb, imbagħtu l-ħażin u nittamaw li żminijiet aħjar jerġgħu jiġu kemm jista' jkun mhux fi żminijiet bogħod, saħħiet bieb u nixtieqilkom lejt it-tajjeb lilkom u lill-familji tagħkom. Qed tfittex sofner ta' kwalità u li fl-istess ħin tibżaq għall-ambjent kull tip ta' deterġent li jinkludu sgassatore tal-platti u tal-art li fihom inti tista' ġib il-fixkun tiegħek tibżaq għall-ambjent. Xarem oriġinali. Hemm 7 tipi ta' rwejjaħ differenti magħmulin minn ingredjenti naturali. Dan il-prodott ix-xarem oriġinali jinsab għal bejgħ mingħand il-ħwienet tal-Uso Sfuso ġewwa Rabat, Imġar, San Ġwan, Żurrieq u Għawdex mingħand il-House of Party li jinsab wara l-Arcadia. Għal aktar tarif ċempel 21 45 0910 jew fuq il-paġna ta' Facebook Uso Sfuso Malta. Il-lejla tajjeb lil kulħadd u qabel nibda nixtieq nawgura ta' malajr lajt it-tajjeb lilkom u lill-leżiż tagħkom. Fiorentina 1 Milan 2 u ninsabu li għada ħammurru lil xorx bit-bissima fuqhom naħna l-Milanisti wara rebħa tajba ta' 2-1 u 3 punti importantissimi fuq Fiorentina llum ġewwa Firenze. Għalfejn importantissimi? Mela importantissimi speċjalment kontra Fiorentina. L-aħħar li rbaħna ma' Fiorentina kienet f'Marzu tal-2021. Meta ħadna l-lig fl-2022, Fiorentina kienet waħda mill-4 logħbiet li konna tlifna dik is-sena. Jiġifieri u s-sena l-oħra tlifna bl-iskor ta' 2-1 u din is-sena rbaħna 2-1, jiġifieri erġajna ritornajna għar-rebħ. Però wara dak li seħħ aktar kmin illum fejn Lazio li kienet l-ewwel logħba tagħhom mal-coach Tudor qerbu l-Juventus 1-0 b'gowl ta' Marasic lejn l-aħħar minuta illi tefaqna 6 punti u komplejna insaħħu it-tieni post. Fiorentina 1 Milan 2. L-ewwel taqsima dominanti minn Milan, però ovvjament uriet illi hemm bżonn illi kif qal tajjeb Giorgio Furlani li qegħdin jippruvaw li ħajinvestu madwar 120 miljun fis-summer market u komplejna naraw illi hemm bżonn attakkant illi jiffinixja. Wara illi din il-ġimgħa ħarġet uffiċjalment illi Olivier Giroud fl-aħħar tal-istaġun se jmur jilgħab l-Amerika. Ovvjament hija ta' dieqa, però ovvjament iż-żmien hemmhekk qiegħed. U qed ngħid li għandna bżonn attakkant għaliex kieku hemm attakkant sura ta' nies nemmen illi kellna nagħlqu l-ewwel taqsima minn tal-inqas 2-0
minn fuq. Ma ngħidx iktar biex ma naseġġerax, però kellha tkun 2-0 minn fuq. Però ovvjament ix-xibka ma sibniex. Kien hemm ħafna tibdil mill-aħħar logħba kontra Verona u rajna il-Chukwueze reġa' ritorna lura titolar wara l-aħħar li kien titolar kien fit-28 ta' frar u naħseb illum jekk inkoll inti ħrata minn wieħed sa 10 inti 7.5 għaliex ovvjament l-ewwel gowl beda minnu fejn Loftus-Cheek sab ix-xibka fit-tieni taqsima u wkoll kellu ċans jiftaħ l-iskor fl-ewwel taqsima, ġifieri fl-aħħar qed naraw illi Chukwueze qed jibda jagħmel dak illi mistennija minnu. L-ewwel taqsima tintemm xejn b'xejn wara li fl-aħħar falla Giroud falla l-Asta kellu ċans jiftaħ l-iskor, però sfortunatament ovvjament il-futbol huwa dak li tu u l-ewwel taqsima għalqet xejn b'xejn. Bidu tat-tieni taqsima azzjoni tajba minn Chukwueze li lejlejaw u Loftus-Cheek xeħed fix-xibka. Ovvjament din il-ġimma kien hemm ħafna artikli dwar Pulisic Loftus-Cheek illi ma' Chelsea sfortunatament ma darux, però mal-Milan qegħdin jibbrillaw. Jista' jkun li il-futbol Taljan mhux livell ta' futbol Ingliż. Però mbagħad minkejja nfaħħar id-difiża speċjalment il-Tomori li kienu moħħhom hemm il-ħin kollu, l-unika darba li Tomori tilef il-konċentrazzjoni Fiorentina ġabu il-gowl ta' draw. Gowl illi għalija seta' jiġi evitat għaliex quddiem il-plejer ta' Fiorentina kien miftuħ u ġabu draw wieħed, però mbagħad Fiorentina ma tantx damu wara illi Milan reġgħu irrispondew 2-1 gowl ta' Rafael Leao f'mument speċjali għaliex mument speċjali għax illum kienet il-200 logħba ta' Rafael Leao bil-flok tat-tim glorjuż ta' Milan. U mbagħad ovvjament kien hemm 20 minuta illi ma konniex fil-logħba, Fiorentina kellhom iġibu drop sabu l-Mike Maignan preparat sew, però ovvjament ovvjament dawn l-affarijiet kif il-lejl iridu jiġu evitati u fl-aħħar lejn l-aħħar għala safra Loftus-Cheek li kien fawl m'għandniex dubju ħajtlef il-logħba li ġejja kontra Lecce u ovvjament kien hemm safra għal xejn u din nixtieq nagħmilha enfasi fuqha. Mela, l-aħħar darba Theo Hernandez għala safra għax skurja u għamel mossa li illu jagħmilha żmien. U jagħmilha u naraw ħafna jagħmluha fl-Italja, ġieli jagħmilha Vlahovic, ġieli jagħmilha Di Marco. U qatt ma għalaw safra u bir-raġun. Għax ovvjament hija ċelebrazzjoni u Theo Hernandez għala safra. Illum Tomori għax jisu għamel bħal speċi għajja ċirrabaħ il-ballu mid-difiża li ċaħħat il-Fiorentina milli jkunu perikolużi. Għala safra. Mela, din għamela darba Bremer u ma qalaħħiex. Għamela Calabria ma' Napoli u ma qalaħħiex. Għamela Bastoni kontra l-Juventus u ma qalaħħiex. U Tomori qalaħħa. Ma nistgħux nibqgħu nsibu x-xara fl-ġina biex nagħtu is-safra lill-plejers. Ġifieri dik li qed nipprova ngħidha għax ovvjament jekk qed inġef quddiem għajnejja l-logħba Inter Juventus meta Vlahovic kien għaddej ballun sparat u Bastoni klier jaħħulu tajjeb, ovvjament Bastoni ċċelebra li ċaħħat il-Juventus minn gowl ta' draw u hekk għandu jkun għax dan difensur. Mhux ovvjament meta attakkant jiċċelebra għax jiskurja, difensur jiċċelebra għax iċċaħħat l-avversarju mill-periklu. Ma naħsibx li għandha tkun karta safra. Kienha gowl imħassar li kien offside ta' Christian Pulisic għalkemm illum Pulisic għadu kemm ġej minn nazzjonali għadu kemm rebaħ xi tazza fl-Amerika. U ovvjament ġifieri ma kienx titolar però daħal u kien tajjeb ħafna ħlief ukoll Musa u hemmhekk rajna wkoll partita kbira ta' Alessandro Florenzi illi kellu ċans ukoll jagħmel l-iskor 3-1 imma u jiena naqbel li Tomori għandu jibqa' sena oħra mat-tim ta' Milan. Jiena ovvjament dak kien kollox minn naħa tiegħi ħaġa oħra qegħdin ikun hemm ħafna domandi dwar il-futur ta' Stefano Pioli u ħaj nitkellem x'naħseb jien. Jiena naħseb illi għalkemm jisu qabad u nemmen il-sena d-dieħla jekk ikomplu jgħidha ritmu jiċċallenġja l-kampjonat, però naħseb mhuwiex coach ta' livell Ewropew. Ġifieri naħseb li ta' nemmen li nkomplu niċċallenġjaw, però
Fuq l-Ewropa nemmen irridu coach iktar l-esperjenza. Ovvjament jien nixtieq il-Motta, però qed ikun hemm indikazzjonijiet ċari li sta jingħaqad ma' Juventus. Jiġifieri ovvjament għadu kmieni biex wieħed jgħid. Jiena dak kollox minn naħa tiegħi nixtieq nirringrazzjaw l-sponsors tagħna Kimi Clean El Catalan Game Breaker Spaces u The Barber Room. Nfakru lilkom illi daw il-programmi se jerġgħu jixxandru fuq il-YouTube channel u l-programm miżgħu nkompli nhar it-tnejn bis-seba' fejn se jkollna magħna l-ħabib tagħna Karim għal reazzjoni Brentford versus Chelsea li ntemmet bid-draw ta' 2-2, Julian, Liverpool u Brighton u Kert għall-logħba taħraq City kontra Arsenal. Jiena dak kien kollox minn naħa tiegħi nixtieq minn qalbi nawgura l-istegwaċi kollha tal-Kamra Sportiva u l-isħab il-YouTubers u s-Editur lajt it-tajjeb u nerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla għall-analiżi Milan Lecce li hija l-logħba qabel nerġgħu nirritornaw għal futbol Ewropew kontra Roma. Dak kien kollox minn naħa tiegħi, grazzi ħafna u l-lejl it-tajjeb.